Dan il-jum mażiż tal-miliet eżistijaj. Hekk xtaqt li nirriflettu fuq tema ftit partikolari li hija dwar Ġesu bħala id-dawl tad-dinja u hemm raġuni għaliex. Ma nafx kemm intom hekk tafu għaliex aħna niċċelebraw il-miliet fil-25 ta' Diċembru. Għaliex niċċelebraw it-twielid ta' Ġesu fil-25 ta' Diċembru? Ċertament eżistijaj, mhux għax Ġesu storikament fil-verità twieled fil-25 ta' Diċembru. Id-data tal-birthday ta' Ġesu ma nafuwix. Aħna niċċelebraw b'mod liturġiku il-miliet fil-25 ta' Diċembru għal raġuni partikolari. Niftakru illi il-Kristjaneżmu twieled bħala komunità ta' disċipli ta' Ġesu taħt l-Imperu Ruman. L-Imperu Ruman fil-25 ta' Diċembru kien jiċċelebra il-festa ta' Alla Xemx. Il-festa ta' Alla Xemx. L-insar eżistijaj ma setawx li jemnu f'Alla wieħed li Sidna Ġesu Kristu, il-Missieru l-Ispirtu Santu, jemnu fit-Trinità Qaddisa, ma jistawx jagħmlu din iċ-ċelebrazzjoni tmur kontra l-fidi tagħhom. Allura x'ġara? Fi żmien l-Imperatur Kostantinu, flok iċ-ċelebrazzjoni ta' Alla Xemx, ħaġa l-insara ma setawx jaċċettawha, dew jiċċelebraw ix-xemx tal-ġustizzja, espressjoni illi insibuha fil-ktieb tal-profeta Malakija kapitlu 4 vers 2 li hija referenza għal Kristu. Kristu li huwa allura id-dawl vera. Kristu li huwa d-dawl vera. Id-dawl vera mhuwiex Alla Xemx. Id-dawl vera huwa Ġesu. Allura naraw illi storikament ġara dan il-proċess tant sabiħ u interessanti. L-insara li kienu komunità żgħira li twildu f'art pagana jaqbdu realtà li kienet pagana u biex ngħidlek jagħmduha u jagħtuha tifsira nisranija. Illi x-xemx vera tagħhom, id-dawl vera tagħhom huwa Ġesu. Aħna eżistijaj, ma nafx nazzardax nistax ngħid illi llum il-ġurnata qed issir daqsxejn ftit bil-maqlub. Illi id-dinja pagana, id-dinja li ma temmenx, qed taqbad festa li issa nisranija it-twieled ta' Ġesu u qed terġa' tagħmilha festa pagana. Mhuwiex qed tagħmilha l-festa ta' Alla Xemx, imma insomma li niċċelebraw nagħmlu winter festival bejnietna biex nieħdu pjaċir nagħtu rigali l xulxin, nieħdu pjaċir niċċelebraw ir-relazzjonijiet tagħna, niċċelebraw lilna nfusna. Ċertament għandha elementi pożittivi li nuru r-rapprezzament tagħna ta' matul is-sena l-ħidma li nwettqu, eċetera. Però mingħajr Ġesu. Mingħajr Ġesu. U f'dan il-kuntest eżisti illi nixtieq nifokka l-Ġesu bħala d-dawl. Ħaġa li tikkaratteristika żmien tal-miliet eżisti kemm nixelu dwal madwar il-Christmas tree, madwar il-bambin, fit-toroq, fil-knejjes. Hija l-festa tad-dawl vera. Imma dan id-dawl kollu għaliex? Dan id-dawl kollu biex ifakkarna f'Ġesu. Illi hu stess fil-Vanġelu ta' San Ġwan, kapitlu 8 vers 12, jgħidilnek jiena id-dawl tad-dinja. Min jimxi warajja ma jimxix fid-dlam, iżda jkollu id-dawl tal-ħajja. Jiena id-dawl tad-dinja. Aħna qegħdin niċċelebraw il-Ġesu illi ġie jagħtina id-dawl fid-dlam. San Ġwan fil-bidu tal-Vanġelu tiegħu, dak ngħidulu l-prologu, kapitlu 1 vers 5, propri jgħidilna hekk dwar Ġesu li ben Alla li sar laħam, il-verbum dei caro factum est, li ben Alla sal-bniedem. Id-dawl jiddi fid-dlam, imma d-dlam ma jilbux. Id-dawl jiddi fid-dlam, imma d-dlam ma jilbux. Minnaħa l-oħra Ġesu fid-diskors tiegħu ma' Nikodemu, f'kapitlu 3 vers 19, jgħidilna hekk: u l-ġudizzju huwa dan li d-dawl ġie fid-dinja imma l-bnedmin ħabbew id-dlam aktar mid-dawl għax l-għamil tagħhom kien ħażin. Mela kanna żewġ sentenzi eżistejn mill-Evanġelu ta' San Ġwan li nixtieq jispiraw ir-riflessjoni tagħna llum. Kristu bħala d-dawl fid-dinja.
L-ewwel ħaġa hekk dak li Ġesu Nikodemu illi id-dawl Ġesu ġie fid-dinja imma l-bnedmin ħabbew id-lam aktar mid-dawl għax l-emil tagħhom kien ħażin. U din hija verità eżisti. Verità li anka forsi fi żminijietna naraw illi hemm min iħobb id-dlam iktar mid-dawl. Id-dlam huwa dak li mhux Ġesu. Id-dlam huwa id-dlam x'inhu? Id-dlam hu n-nuqqas tad-dawl. In-nuqqas tad-dawl. Mela d-dlam huwa n-nuqqas ta' Kristu. U hija kera tgħidha li ċerti nies iħobbu n-nuqqas ta' Ġesu. Iħobbu soċjetà mingħajr Ġesu. Iħobbuha, jriduha, jixtiequha. ċerti familji jridu li l-familja tagħhom tkun mingħajr Kristu. Ma jriduhx. Dak li San Ġwan stess ġie f'daru u niesu ma laqgħux. Imma dan xi tfisser ifisser inxu fid-dlam. Mentri aħna qed niċċelebraw it-twelid ta' Ġesu biex ikollna aħbar tajba. Jekk inti għaddej minn dan id-dlam fil-qiegħnet ta' qalbek, jekk inti għaddejt minn dlam, illum Ġesu jrid ikun id-dawl li jiddi fid-dlamijiet ta' qalbek, li jiddi fid-dlam tiegħek. Jekk inti warrabt il-Ġesu f'xi rokna tal-ħajja tiegħek, Ġesu jrid ikun id-dawl li jiddi f'dak id-dlam, ma jridikx iktar tgħix fid-dlam, Alla jrid idawlek. Hekk dan l-istess ġest ta' dawl aħna nibqgħu nġorruh eżisti anke fi żmien il-għid fix-xemma tal-blandun li Kristu għad-dawl. L-imbagħad aħna indaħluh fiċ-ċelebrazzjoni anke tal-Mamudija, meta l-missirijiet jixelu x-xema mill-blandun ifisser jieħdu d-dawl tal-fidi, d-dawl ta' Kristu, l-persuna ta' Kristu fil-familji tagħna. Dik hija s-simbolu tal-missirijiet. U allura sisti dan il-miliet irid ifisser li aħna rridu ndaħlu mill-ġdid il-Ġesu bħala dawl fil-ħajja tagħna. Mingħajru aħna ngħixu dlam. Imma Ġesu jrid jiġi jiddi f'dan id-dlam tagħna. Irida għax Alla jħobbok qalbi. Alla huwa mħabba ma jridikx tgħix fid-dlam aktar. Id-dlam ta' dnub, id-dlam ta' nuqqas ta' direzzjoni, id-dlam tal-konfużjoni, id-dlam tal-rimors tal-kuxjenza tiegħek għax għadek ma rsaqx lejn il-qrar. Id-dlam tat-tifrik tar-relazzjonijiet tiegħek maħabba adulterju. Ma jridikx Alla huwa mħabba u jrid jiġi għatik it-tawl, irid ikkeċċ id-dlam. Il-prinċep ta' dlamitu huwa Satana u x-xitan u Ġesu jagħmilna ċara l-ittra ta' San Ġwan ġie biex iħott l-emejjel tax-xitan. Ġesu ġie biex iħott l-emejjel tax-xitan. Ġesu ġie biex ikeċċ ix-xitan illum mill-ħajja tiegħek. Inti għandek għażla, tibqax fis-saltna ta' dlam. Ħalli l-Ġesu joħorġek għas-saltna tad-dawl billi jdawlek. Allura staqsi lilek innifsek. L-ewwel ħaġa inti llum f'dan il-miliet. Kemm qed tħalli l-Ġesu idawwal iċ-ċirkostanzi tal-ħajja tiegħek. Kemm qed tħalli l-Ġesu jgħidlek hu permezz tal-kelma, permezz tal-Knisja, permezz ta' qalbek fit-tal, permezz tal-Ispiritu Santu, permezz ta' komunità. Kemm qed tħalli l-Ġesu idawwal l-istorja tal-ħajja tiegħek. Xi ħajtek qiegħed taqra fid-dawl ta' Ġesu? Jew ħajtek taqra kif trid inti, taqra mill-lenti li trid int, mill-lenti ta' kif tinterpreta int. Imma mhux fid-dawl ta' Kristu. It-tieni ħaġa eżisti kell-moħra li smajna hija li d-dawl jiddi fid-dlam imma d-dlam ma elbux. U din hija ta' tama lina. Li anke aħna jekk qed niċċelebraw dan il-miliet eżistijej u qed inħallu id-dawl jiddi, imma temm elementi ta' dlam fil-ħajja tagħna, għatem l-elementi ta' dnub, għatem l-element tal-mart, għatem l-elementi ibes, għatem l-element tal-persekuzzjoni, anke dan il-miliet qed isibek f'element ta' ġustizzja minn persuni oħrajn, tħoss li forsi dlam qeleb id-dawl u d-dawl tfih, il-kelma Alla tgħidlek bil-maqlub. Id-dawl idda fi-dlam imma dlam ma qelbux. U aħna importanti li bħala nsara litra li lu tgħidilna l-nisrani min jemmen jgħix bil-fidi. Aħna ngħixu bil-fidi mhux bil-fatti. Inħarsu lejn il-fatti u narawhom fid-dawl tal-fidi. X'jiġifieri tgħix bil-fidi u x'jiġifieri tgħix bil-fatti. Ġifieri jekk ħajti hemm elementi ta' dlam, jiena nista' nibqa' ngħid li jiena qed ngħix fid-dlam. Jiena ġie l-miliet u isu ma ġie xejn għalija. Għax jien marit kont u marit bqajt, imdejjaq kont, imdejjaq bqajt, imkissrin fil-familja konna u mkissrin bqajna.
Jiena nibqa' nara dawn il-fatti mela ngħid jiena qiegħed fid-dlam. Imma nisranni ma jgħix bil-fatti, jgħix bil-fidi. U l-fidi xtejdli, il-kelma tal-Alla xtejdli, illi f'dak id-dlam mhuwiex se jeleb id-dawl li hu Ġesu fil-ħajja tiegħi. Mela jiena nħares lejn il-fatti, imma biex ngħixhom bil-fidi. Li ma nemminx il-fatti, jiena nemmen xtejt il-kelma tal-Alla. Dan xiġifieri nkunu nista' fidi. U lura anke hawnhekk nixtieq nagħmlilkom kuraġġ. Jekk fil-qalb tagħkom eżistih, f'dan l-inmiliet għandkom din it-toma. Il-waqt li qed tara dan id-dawl imma inti fik tammen li dlam għadu jerbaħ, jiena ngħidlek le. Huwa Ġesu li jsaltan, huwa Ġesu li huwa d-dawl. Anke jekk għadek m'intix taraħ, anke jekk għadek m'intix tesperjenzah, iċċelebra dan il-miliet mhux fil-feelings. Iċċella dan il-miliet fil-fidi. Fil-fidi fil-persuna għażiża ta' Ġesu. U jekk aħna nemmnu f'dan id-dawl, allura mbagħad hemm siltiet oħrajn li dan il-miliet ifakkarna fihom fil-kelma tal-Alla. Ġesu ma qalx biss li aħna d-dawl li hu d-dawl tad-dinja, imma Ġesu qal li aħna intom id-dawl tad-dinja jidilna fid-diskors tal-muntanja fil-Evanġelju ta' Mattew, kapitlu 5, intom id-dawl tad-dinja. Jgħid anke San Pawl fit-Tratiju l-Filippin, kapitlu 2, vers 5, f'nofs ġenerazzjoni ta' nies imħassra kunu intom bħalli dawk li jiddu bħala kwiekeb biex tkun eżempju għalihom. Ġesu kbira jgħid li hu d-dawl tad-dinja, mbagħad jgħidilna li aħna d-dawl tad-dinja. Minnu d-dawl aħna jew? Aħna u aħna. U fina u aħna fih. Kif jgħidilna fil-Evanġelju ta' San Ġwan. Fl-aħħar 4 kapitli minn 14 sa 17, dil-laqda kbira li hemm bejn Ġesu u bejna, huwa d-dawl tiegħu li jiddefina. Aħna li rridu niddu lilu u li jammar fina, Kristu fina, it-tama tal-glorja. Christ in you, the hope of glory, kemm sabiħa. Ġesu fina irid jiddi. Aħna ma' Ġesu insiru id-dawl. Huwa hu id-dawl imma li rrid jiddi permezz tiegħi u permezz tiegħek. Allura din il-miliet irridu nistaqsu mhux biss jekk aħna aċċettajniex il-Ġesu bħala d-dawl fil-ħajja tagħna. U aħna x'nemmnu li d-dawl qed jerbaħ u mhux id-dlam fajtna. Dik it-tieni waħda. Imma t-tielet illum tal-miliet nistaqsu jiena għal min jiena dawl f'dan il-miliet. Għal min jiena sinjal ta' Ġesu li ġi fid-dinja dan il-miliet. U ċertament l-għażliet tagħna biex inkunu dan it-tip ta' dawl irdu jkunu dak li ġara fl-ewwel miliet. L-ewwel miliet għal min Ġesu ġi dawl, inna l-figura tar-rajja. Il-persuni sempliċi b'xi drabi kienu jgħixu barra mill-irħula mill-bliet, il-persuni f'kuntatt mal-ħolqien fis-sempliċità fil-faqar tagħhom. Aħna msejħin eżisti biex dan il-miliet inkunu dawl għal nies li huma foqra, li huma batuti, li huma mwarbin. Mhux biss il-ġurnata tal-miliet, u mhux biex noqogħdu nagħmlu klixé u noqogħdu ngħidu l-miliet is-sena kollha. Irid isir lifestyle il-miliet. Li jiena nkun dawl għall-oħrajn, li jiena nkun eżempju għall-oħrajn, irid isir stil ta' ħajja fil-ħajja tiegħi. Ejjew eżisti ma nibżawx verament aħna niddu, aħna nixelu. Aħna mhux tant il-Christmas trees għandna bżonn jixelu, dawk orrajt isebħunna l-ambjent nidu biex jirbihom, ma dawk jgħaddu. Aħna rridu nixelu, aħna rridu niddu. Aħna rridu nkunu dan is-sinjal ta' tama. U ma noqgħodux naqtaw qalbna. U noqgħod ngħid u jien x'differenza nista' nagħmel u l-eżempju tiegħi u l-kelma tiegħi ħad tagħmel differenza. Iva, Alla bik irid jinqeda. Id-dawl tiegħu permezz tiegħek irid li għaddih. Lilek iridek tiddi. Ikbar mu għadlam li ċken dawl jidher iktar. Eżisti. Jekk aħna xi drabi l-familji tagħna, l-kultura, s-soċjetà tagħna ssir iktar dlam, id-dawl jiddi iktar f'min jixel. Jixel b'Ġesu. Huwa d-dawl tad-dinja. Però ċertament aħna eżisti anke f'dan il-miliet irridu nirriflettu li jekk Ġesu huwa d-dawl u jgħid ġi f'daru nisu ma laqgħux. Jekk Ġesu stess jgħid ma' Nikodemu illi n-nies ħabbew iktar id-dlam mill-dawl, ħabbew iktar id-dinja l-ħażen mill-Ġesu, anke aħna
Forsi dan il-miliet għalik huwa esperjenza ta' hekk. Li inti provajt tkun dawl, però għażlu dlam u ma għażlux lilek id-dawl. Preferixxu ċirkustanza li mhix Kristu. U jista' jkun li dan il-miliet inti qed tiċċelebrah b'din il-weġa f'qalbek. Qed tiċċelebrah ma' familjari tiegħek illi ma resqux lejn il-qrar li nitqarbin, ma ċċelebrawx. Ġewwa l-ikla ta' nofsinhar tajna rigali l xulxin, però ma ċċelebrajniex il-qudies bejnietna. Ma ċċelebrajniex l-Ewkaristija. Il-lejl tal-miliet ma ċċelebrajniex fil-knisja, ċċelebrajniex fil-parties. Ija, u l-moment meta d-dinja l-darbor qed terġa' tagħżel id-dlam u mhux id-dawl. Ma tażilx il-Ġesu. U inti forsi dan qed issofrih b'weġa f'qalbek u nittama li issofrih b'weġa f'qalbek jekk inti tħobb il-Ġesu. Aħna rridu nġorru din ir-realtà anke f'dan il-miliet fil-qalb tagħna. Ikun gwaj għalina l-insara kieku isu ma jiġri xejn meta naraw ħut nansara stess ma jiċċelebrawx il-miliet fl-Ewkaristija, fiċ-ċelebrazzjoni vera ħajja fejn Ġesu irid jiġi jitwieled ġewwa fina. Ikun gwaj għalina jekk ma niċċelebrawx b'din il-weġa fil-qalb tagħna għax jiġifieri aħna drajna wkoll min qed jażel id-dlam u qed jitlaq il-Ġesu. Aħna rridu eżistien niċċelebraw ukoll dan il-ġurnata dan is-sentiment fil-qalb tagħna. Ma neħtlux f'mentalità tad-dinja tgħid kulħadd jagħmlu, kulħadd jirraġuna kif iridu, jagħmlu li jridu ma jekk int temmen f'Ġesu kif tista' tirraġuna b'dan il-mod, jekk fil-każ għandek problema int mhux huma biss fil-fidi tiegħek. Għax il-fidi tagħna twassalna biex jinteressana u jimpurtana mir-relazzjoni tal-oħrajn magħha. Għax aħna ulied familja waħda. Aħna ulied l-istess missier. Manka f'dan kollu eżistijaj jingħidilkom ma nirtirawx. Ma nirtirawx dan il-miliet li timbuttana li aħna wkoll nibqu niddu, nibqu nixelu bid-dawl ta' Ġesu. Anka quddiem l-iktar sitwazzjonijiet ibsa fil-ħajja tagħna, anka meta jwarbuna, anka meta jiġħduna. U forsi mod sabiħ kif aħna nistgħu nibqu niddu nixelu huwa l-mod tal-ħniena. Minkejja li d-dinja ċaħdet il-Ġesu, in-nies ħabbaw iktar id-dlam mill-dawl. Minkejja meta Ġesu twilet ma kienx impost għalihom fil-lukanda, Ġesu ma kienx impost għalih meta twilet. Bħalma llum ukoll m'hemmx post għalih f'diversi qlub, f'diversi nies, f'diversi soċjetajiet anke tagħna, f'diversi liġijiet m'hemmx post għall-Kristu, m'hemmx post għall-verità. Anka qudiem dawn ċirkustanzi, Ġesu risposta tiegħu qudiem l-umanità kienet imħabba u ħniena. Aħna wkoll eżistijaj irridu nwieġbu mhux b'ritaljazzjoni, mhux bajjatu storbju, però bl-istess ħniena Alla. Iċ-ċaħda ta' Ġesu irridu nitrasformawha fi ħniena. Iċ-ċaħda ta' Ġesu tiġi trasformata fi ħniena bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Quddiem persuni, quddiem realtajiet, quddiem ċirkostanzi fejn il-persuni minkejja qed nagħmlu l-festa tad-dawl vera li hu Kristu qed jiċċelebraw fid-dlam minkejja ħafna dawl artifiċjali. Aħna rridu nuru ħniena. Il-ħniena Alla li tibqa' ssejjaħ li bniedem li tibqa' tieħ iċ-ċans, tibqa' tieħ l-opportunità li jista' jaċċetta dan id-dawl mill-ġdid fil-ħajja tiegħu. L-aħħar ħaġa sistijek għal tal-miliet inħeġġitkom mill-qalb. Mela qedna il-bżonn li naċċettaw il-Ġesu bħala d-dawl, ma naqtawx qalbna li dan id-dawl vera Kristu ħabqa' jiddi li aħna rridu nkunu dan id-dawl fis-soċjetà f'dan il-miliet li ma importax jekk aħna warbuna rridu niddu għal minnu fqir għal minnu batut bil-karità tagħna, bil-ħniena li aħna nagħmlu anke li wara bil-Ġesu. Irridu nirrealizzaw li aħna nistgħu nibqgħu nixelu, nibqgħu niddu nkunu dan id-dawl. Daskemm aħna ma' qudiem ma' Ġesu permezz tal-kelma u permezz tal-Ewkaristija. Jalla eżisti dan il-miliet iservina wkoll biex aħna nitħabbu iktar mal-kelma Alla, din il-kelma li saret laħam persuna, l-verbum dei caro factum est. Jalla nitħabbu iktar ma' Ġesu fil-kelma tiegħu u fl-Ewkaristija mqazza. L-infittxu li nirċievu l-Ġesu ta' spiss. Jekk forsi jersaqt lejn dan il-miliet, jekk forsi l ħaġa għarek għadek ma tqarbinx illum u għadek qed taħsibha għad għandek iċ-ċans, ersaq lejn saċerdot biex ersaq irċievi l-Ewkaristija.
iċċelebra l-qudies, iċċelebra l-milid vera, iġġib skużi qudiem l-imħabba tal-għalik, qudiem l-imħabba tal-għalik ċedi qalbi. Ħalli qalbek timtela jitlaq dlam minn ġewwa fik u tirċivi d-dawl ta' ġewwa fik. Hekk jew verament nitħabbu ma' Ġesu fil-kelma fl-Ewkaristija. U fl-aħħar jew nħallu l-Madonna, jew nħallu dil-lum mażiża tagħna, l-lum tagħna tas-sema, illi verament tatina l-Ġesu fil-ħajja tagħna. Għandna bżonna l-Madonna, għandna bżonna l-Marija f'ħajjitna. Kif hi bil-qawwa tal-Ispiritu, ima l-Ispiritu magħha tawna l-Ġesu fid-dinja, hekk Marija u l-Ispiritu jibqgħu jagħtuna l-Ġesu illum il-ġurnata fil-mixja tagħna, fil-ħajja tagħna. Jew illum insibu l-ħin biex nitolbu ftit rużarju fl-imkien kif se nkunu maqudin mal-familji tagħna. Jekk forsi m'għandniex id-drawwa nitolbu rużarju sfortunatament, nippruvaw nitolbu Ave Marija l-Madonna, nippruvaw nitolbu ftit illum fil-familja missierna stima u glorja. Nippruvaw qabel ma nieklu ngħidu t-talba, wara li nieklu ngħidu t-talba, nsibu xi mument fejn nifqu. Eżistijej, għandna bżonn mill-qalb nerġu ndaħlu. Anka permezz tomna Marija, it-talb fil-familji tagħna, jalla dan il-miliet jgħinna biex Ġesu jitwilet permezz tat-talb ukoll fil-ħajja tagħna. Jalla nitolbu. Għandna bżonn relazzjoni ħajja ma' Ġesu, relazzjoni personali, relazzjoni ta' vera. Il-Ġesu għandna bżonn insiru nafuh, sar bniedem biex iħobbna bħala bniedem, biex ikellimna b'mod li nifmuh, b'mod li nistgħu narawh, li nħossuh. Ejjew naħdlu f'din l-intimità ma' Ġesu li ġi daqshekk qrib tagħna. Għaliex nibqgħu il-bot minn dak li sar daqshekk qrib? Għaliex nibqgħu ma nħobbux il dak li ġurina l-imħabba perfetta? Għaliex nibqgħu supervi qudiem dak li ġurina triq tal-umiltà? Għaliex nibqgħu fid-dlam qudiem dak li ġi biex ikun id-dawl fil-ħajja tagħna? Min qalbi eżistijej, nistedinkom iftħu qalbkom, aċċettaw lil Ġesu bħala dawl vera, temnux il-gidba tad-dinja, temnux il-gideb tax-xetan, emnu lil Ġesu li jutri il-verità u l-ħajja li sar bniedem fostna biex jaqadna miegħu, isalvana, jeħlisna minn nubietna, iħobna, iħenna lina u jagħtina ħajja ġdida bil-qawwa tal-Ispiritu Sant.